Bil-ħoss li tant kien iħobb u xena li dejjem kienet tispiraħ Matthew Azzoppardi jingħata l-aħħar tislima minn dawk l-iktar qrib tiegħu. Azzoppardi ta' 26 sena tilef ħajtu traġikament fil-bidu tas-sena wara inċident bil-mutur fil-Mosta. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm diversi membri tal-Assoċjazzjoni Maltija għad-Drifting, parti importanti ħafna f'ħajjet Matthew. Tant li issa se jibqa' jitfakkar mill-assoċjazzjoni b'tellieqa annwali. Dakruh, ħanibdew nagħmlu tiġrija għalih kull sena, ikun hemm tazza għalih u mhux ħa ninsew żgur. Dik kienet parti minnu, jiena u l-ftit li nafu kienet parti kbira minnu ħafna. Dak nafu li x-xewqa tiegħu kienet dik tiegħu, il-ħobbi tiegħu jisek l-aħħar tislima xieraqet tiegħu kif suppostu. Nagħtu l-aħħar tislima bil-karozzi li Matthew kien iħobb. Ġifieri kien jiġi segwina, kien jiġi suq il-karozza tiegħu u speċjalment meta kien hemm attivitajiet tal-karità dejjem kien ikun hemm. Fuq it-suntier tar-rotunda d-diskussjoni daret fuq il-memorji u t-tifkiriet li żagħżugħ ħalla warajh. Il-karozzi, id-delizzju tiegħu, iżda mhux biss. Bissima ma ninsewwa qatt żgur. Memorji sbieħ ta' Matthew, bissima nidem lejn il-kulħadd ma tista' ta' xejn negattiv fuq żgur, ġifieri nidem kawt dejjem kien hemm għal kulħadd u jgħin il-kulħadd. Jekk titolbu xi ħaġa jgħinek, dejjem kien ikun magħna l-garaxx għall-mekkanik, dejjem jara x'ħaj jivvinta. M'hemm xi tgħid fuqu. Matthew kien deskritt bħala ġuvni pożittiv, tant li t-bissima tiegħu hija dik li tagħti l-kuraġġ lil dawk kollha qrib tiegħu biex jimxu l quddiem. Dik id-daħka ferrejja kienet tagħmilna l-kuraġġ. Lok nibku, irridu nifirħu. Għax għalina Matthew ma spiċċax.